memx iżar jew ikbar. Aħna l-koll livell wieħed. Aħna l-koll parti mill-istess soċjetà. Memx nord, memx south, memx għawdex, memx Malta, memx belt, memx raħal, memx gabillot, memx professjonist. Aħna l-koll neċessarji għal soċjetà li tkun komplementari. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt programm speċjali mdella f'jum il-ħaddim. Bernard Grech saħaq li rridu napprezzaw li kull xogħol fih valur kemm jekk jitħallas u anke huwa xogħol volontarju. Huwa fakkar kif il-volontarjat huwa pilastru indispensabbli f'soċjetà li jimpurta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spiega il-viżjoni tiegħu għal Malta għawdex fejn saħaq li jrid soċjetà fejn il-ħaddiem mhux jgħix biex jaħdem imma jaħdem biex jgħix. Ma rridux nissottovalutaw id-dbatija straordinarja ta' sagrifiċċji kbar li qed jagħmlu ħafna ħaddiema. U allura Partit Nazzjonalista mmexxi minni, gvern mmexxi minni, se jkun qed jara li jrid jinħoloq dan il-bilanċ, ma nistgħux nitkellmu fuq dal-bilanċ. Mbagħad inħalluh jew nistennew li ħajinħoloq jew li se jsir waħdu. Dan il-bilanċ irridu noħolquh aħna u jien determinat illi noħolqu. Jekk irridu soċjetà b'saħħitha, ma rridux inħarsu biss li l-flus, il-flus huma importanti, imma rridu li navvanzaw, imma javvanzaw ukoll il-valuri li dejjem saħħew il-familji tagħna, it-tfal tagħna, iż-żgħażagħ tagħna. Allura bil-fors li rridu npoġġu rasna flimkien ħalli naħdmu f'din id-direzzjoni. Mistoqsi dwar il-ħaddiema u min iħaddem, Bernard Grech qal li importanti li l-ħaddiem jagħti valur lill-impjieg li jkollu biex mhux biss jaqla x'ikol, imma jkollu karriera u jkun part integrali mill-kampanja biex jikber fl-impjieg tiegħu u jimxi l qudiem. Imma fl-istess waqt ikompli jgħin li l-kumpanija tkompli tis-soda biex bekk anke il-ħaddiem ikompli garantixxi x-xogħol tiegħu. Min-naħa l-oħra, Bernard Grech saħaq li min iħaddem meta jagħti valur lill-ħaddiem tiegħu ikun qed jifhem u jwassal il-messaġġ lill-ħaddiema tiegħu għalih huma importanti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kemm istoqsi wkoll dwar il-bżonn li l-ħaddiema jiġu premjati fejn stqar li sfortunatament nafu li fil-passat riċenti ta' pajjiżna f'ħafna oqsma armejn għall-prinċipju li tasal għax ikun ħaqek. Bernard Grech saħaq li jrid jara li kulħadd jasal bil-ħila tiegħu u li tkun premjata il-bżulija. U għatkellem ukoll dwar il-ħaddiema artistiċi u kreattivi fejn saħaq li din hija s-soċjetà b'saħħitha li jrid il-Partit Nazzjonalista. Saħaq li anke għal dan is-settur għandu diversi proposti li se jkun qed iħabbar fil-ġimgħat li ġejjin. Bernard Grech fakkar li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jagħmel il-proposti tiegħu sabiex mhux biss jingħelbu l-sfidi tal-pandemija fl-immedjat imma biex kulħadd ikun jista' jgħix ħajja normali wara li għaddi kollox. Anke fir-reperkussjonijiet li dan il-virus jista' jħalli.